Ovvjament hija reazzjoni ta' soba kbira għal dak illi ġara, rabja wkoll illi terrorizmu jidher illi huwa diffiċli daqshekk illi wieħed jikkontrollah għaliex hawnhekk qed nitkellmu fuq ċelloli żgħar ta' nies illi diffiċli ssibhom u diffiċli tikkontrollhom. Allura kundanna sħiħa u kbira kontra t-terrorizmu, imma nkwiet ukoll b'mod partikolari għal Maltin. Nafu li hemm numru kbir ta' Maltin illi jgħixu u jaħdmu huma bil-familjari tagħhom fi Brussell u allura nesprimi tħassib l-inkwiet tagħna għal dawn il-Maltin. Rrid ngħid li jiena dalgħodu kont f'kuntatt mal-Prim Ministru illi żammni infurmat fuq dak li qiegħed jagħmel il-Gvern Malti sabiex jara illi il-Maltin ikollhom l-assistenza jekk u meta jixtiequha. Kont f'kuntatt miegħu wkoll dwar il-persuna Maltija li sfatt midruba u jiena wkoll provajt nagħmel kuntatt ma' din il-persuna u battlu messaġġ biex nawguralu. Nixtieq jiena allura nieħu din l-okkażjoni biex inwassal l-appoġġ sħiħ tal-Partit Nazzjonalista għall-ħidma tal-Gvern sabiex jara li l-Maltin kollha ikunu assistiti għal kull tip ta' assistenza illi jkollhom bżonn.